Fl-isfond ta' popolazzjoni li qed tiżdied fl-età, il-kundizzjoni tal-qalb għajjena f'pajjiżna qiegħda tiżdied. Il-kardjologu Robert Schwireb spjega li madwar 20% tan-nies il fuq minn 40 sena ikunu f'riskju ikbar li jinħakmu minn din il-kundizzjoni li eventwalment twassal biex jitqajmu problemi fl-organi l-oħra tal-ġisem. Mela, heart failure hija l-kondizzjoni fejn il-qalb li hija pompa tal-muskolu li qiegħda inkollu tippompja d-demm madwar il-ġisem tibda tgħejja. U din hija kondizzjoni komuni ħafna li aħna l-għandna l fuq minn 40 sena nistennew li wieħed mill kull 5 ħaj jispiċċa xi darba f'ħajtu jkollu heart failure jew qalb għajjiena. Dr. Schwireb spjega li għalkemm il-kundizzjoni tista' tiżviluppa kemm minn virus li attakka l-qalb jew minn kundizzjoni ġenetika, wieħed mill-iżjed modi komuni huwa stil ta' ħajja ħażin. Qal li jekk persuna taqta' tipjib tevita tsokkor żejjed, iżżomm il-pressjoni f'livelli stabbli u tikkontrolla l-kolesterol jgħinu bil-kbir biex tiġi evitata din il-kundizzjoni. Tinduna li hawnhekk qed nitkellmu fuq lifestyle change. Għandna bżonn bħala poplu naqtaw is-sigaretti u t-tipjib. Nimxu iżjed, nagħmlu iktar exercise u niklu healthy diets. Dr. Schwireb komplejt li l-kundizzjoni hija trattabbli ma mhux kurabbli, saħaq li fl-aħħar 5 snin inbidel il-mod ta' kif qed tiġi trattata din il-kundizzjoni fosthom bi kliniċi apposta dwar il-qalb għajjiena. Dawn ġew ikkumplementati b'metiġini ġodda, testijiet speċjalizzati tad-demm, CT scan apposta l-qalb u l-introduzzjoni ta' pacemaker adattata. Il-kardjologu sostna li dan it-trattament jensa biex il-kundizzjoni tista' tiġi kurata f'vista tal-outpatients minflok ma' pazjenti għatta diversi fl-isptar. Għandna wkoll mediċini ġodda li qegħdin jgħinuna fil-kura tal-qalb li huwa valsartan sacubitril li huwa mod speċjali kif nistgħu nikkuraw innaqsu l-imwiet u l-bżonn dak li jkun jidħol l-isptar bil-heart failure, kif ukoll żidna ħafna l-interventi tagħna ta' pacemaker speċjali ngħidulu aħna CRT biex bekk ngħinu l-qalb tippompja aħjar u jgħin ħafna dawk in-nies li jistgħu jibbenefikaw minnu. Iżda bħalma jgħidu il-prevenzjoni hija aħjar mill-kura. F'dan l-isfond l-ispeċjalista tal-qalb Alice Maymur spjegat kif l-Assoċjazzjoni Maltija l-Kardjoloġija tellet sensiela tal-laqgħat fil-Kunsillu Lokali u fiċ-ċentri ta' matul il-jum sabiex jikber l-għarfien dwar din il-kundizzjoni. Provajna noħolqu għarfien dwar is-sintomi tal-qalb għajjiena ħalli n-nies ikunu jafu x'jista' jkun li qed jgħajja qalbhom u jfittxu l-għajnuna mill-ewwel għax iktar ma nfittxu l-għajnuna kmieni, iktar nistgħu nistrattaw dir kundizzjoni u ngħinuhom jgħixu ħajja pratikament normali. Hija kondizzjoni li importanti tuħ ħsieba tuħu l-mediċini imma n-nies jgħixu jistgħu jgħixu ħajja normali biha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.